ngħidha interessanti ħafna li ħadna semma tfal, mhux bħal fi żmienna konna rridu niddeċidu kollox għalina. U naħseb li nistgħu nagħtuhom parir anke il-carers li qegħdin jaqduna kienu tajnuna kbira. Din kienet ir-reazzjoni ta' ħafna ġenituri illi attendew għall-Firra Nazzjonali Choice of Subjects illi saret f'lokanda ewlenija fil-Furjana. Matul tmiem din il-ġimgħa, il-ġenituri kellhom l-opportunità li jsiru jafu dwar is-suġġetti li ser ikunu offruti lil uliedhom fis-sena skolastika li jmiss illi ser ikunu fit-tielet sena sekundarja. Fuq tal-vokazzjonali fimna ħafna iktar, ħassejtni li fimna ħafna iktar, daħlet din tal-hands-on veru ħassejta tajba ħafna, għax nagħtu mod it-tifel jippreferi li jqumu jagħmel xi affarijiet milli l-ħin kollu bil-qiegħda nagħtu mod jikteb. L-ewwel ħaġa għax inkunu nistgħu nkunu nafu aħjar u tgħinna nażlu s-suġġetti li forsi t-tifla tixtieq tagħżel. Ikollna aktar informazzjoni, ittija direzzjoni, kieku ma kienx hawn il-fira pereżempju iktar inkunu mitlufin. Inkoraġġini biex nieħu idea aktar ċara, tifla kienet diġà taf x'ħatiħu ma iktar bekk ħadna idea ċara x'tista' tagħżel aħjar u x'jistgħu joffru għaliha l-qudiem għall-futur. Hawn suġġetti li jżiedu li jistgħu jiftħu aktar opportunitajiet iktar. F'din il-fiera, l-istudenti kellhom l-opportunità li jiskopru f'aktar dettall 28 suġġett. Dwar dan tkellimna ma' Glenn Kaskun, wieħed mill-persuni li offrew pariri lil dawn iż-żgħażagħ. Hekk jistgħu jistaqsu jkollhom iktar informazzjoni. Dis-sena wkoll ħankunu qed noffru suġġetti kemm prattiċi, kemm akademiċi u kemm vokazzjonali. U din l-istudenti tkun qed tajnhom ħafna għax mhux kull student jitgħallem bl-istess mod. Tkellimna wkoll mal-istudenti li huma l-protagonisti ta' din il-fiera li huma għażla l-bogħod mill-karriera futura tagħhom. Textiles and fashion għax inħobb impenġa ħafna u dejjem xtaqt impenġa lil-biesi u ħassejtni li jekk nażel da suġġett nkun naf iktar fuq u ħajjejni fil-futur. Abba suġġett favoriti tiegħi li ħansir meta nikber. Sejtam l-education officers u għalu li xumur ma daw is-suġġetti. Is-suġġetti li vera laqtumni u mal-accounts u l-IT u ġejta biex inkompli nsaħħa d-deċiżjoni tiegħi. Mis-sena d-dieħla l-istudenti ser ikollhom għażla aktar wiesa bl-introduzzjoni ta' suġġetti prattiċi vokazzjonali kif ukoll dawk applikati, immirati sabiex jolqtu l-gosti u l-ambizzjonijiet ta' kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.